L-Arċisqof Charles Scicluna insista li żwieġ bejn mara u raġel u fi kliemu ebda liġi mhux se tbiddel dan. Huwa għal dan waqt l-Omelija fl-okkażjoni tal-Festa ta' San Nikola fis-Siġġiewi, Sigħat qabel l-Parlament jiddiskuti l-liġi dwar ż-żwieġ indaqs. L-Arċisqof qal li l-Knisja tirrispetta l-persuni omosessuali, iżda sostna li tajt il-liġi iż-żwieġ jibqa' laqda dejjema u esklusiva bejn raġel u mara li bl-imħabba u mill-imħabba ta' bejniethom jitnislu l-ulied. Skont l-Arċisqof it-traġedja tal-lum il-ġurnata li l-ulied iridu nagħmluhom u mhux nilqawhom bħala rigal frott l-imħabba ta' bejn raġel u mara miż-żewġin. Żied li l-ulied saru prodott frott it-teknoloġija u meta l-bniedem iħalli li t-teknoloġija tirbaħ mhux bilfors ikun qed isaħħaħ id-dinjità tiegħu. Temi jgħid li l-editorjali muqżiża ta' din id-dinja, il-kalunji u t-tixwix ma jistgħux jeqirdu rida Alla fuq il-poplu tiegħu.